Fisem it-tim kollu ta' Prime Time nawguralkom l-istaġun tal-festi mill-isbaħ. U nawguralkom ukoll is-sena 2023 ittikom dak kollu li tixtieq qalbkom. F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara ta' tajba minn ftit uħor ser jibda Prime Time tal-lejla, aktar episodji speċjali ta' Prime Time. Kull jum qed nospita familji. Il-lejla ħan nospita familja mużikali, il-familja Vella. Miegħi għandi il-kantawtur Filip Vella flimkien mat-tifel tiegħu, Sean, u l-mara ta' Sean, il-kantanta Annabel Vella. Sean u Annabel ilhom iż-żewġin kważi 10 snin, però ilhom jafu xulxin ħafna iktar, ilhom jafu xulxin minn meta kienu tfal. Il-lejla minn Annabel irrid nisma' naqra fuq Filip kif inhu bħala kunjatu. U minħabba Filip huwa l-iktar wieħed anzjan minna ħanħallu fideħ biex qabbadna nostalġija tal-miliet tal-passat, b'ħafna rakkonti tal-miliet ta' tfulitu. Prime Time jibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Solpadeine soluble. We are Cosmopolitan Developments. Mima, nutrienti u konvenjenti. Is-sena ta' tajba u nilqakom għal Prime Time illum 22 ta' Diċembru. Skont it-tradizzjoni, il-fabrika ta' Toys ta' Santa Claus illum waqfu l-production għax issa jridu jaqbdu jgeżbru biex nhar is-sibt imbagħad jibdew qasmu. Insomma fem nhar is-sibt irridu jlestu jaqsmu, ġifieri għandhom naqax jagħmlu mhux ħażin u min jaf bliema speed jibdew għaddejjin biex jgeżbru r-rigali kollha. Il-familja li għandi mistiedna l-lejla kollha kemm huma mill-mellieħa, kollha kemm huma involuti fil-mużika u kollha kemm huma kun jomon Vella. Miegħi il-lejla għandi l-kantanta Annabel Vella, raġel tagħha Sean Vella u l-kantawtur Filip Vella. Is-sena ta' tajba Filip. Insellmulek. Kif il-festa tajba, tista' takkomoda ruħek. Il-festa tajba Sean, Happy Christmas. Grazzi tal-li aċċettajtu l-istedina, tistgħu tpoġġu bil-qiegħda. Għandi ħafna mistoqsijiet u ħafna kurżitajiet jien. Isma' Phil, Sean, il-kbir jew iż-żgħar tiegħek? Kbir. Il-kbir? Kif kien meta kien tfal? Kwit relativament kwit. Mhux wieħed ma nqiżux kien imqareb. La. Annabel, il-Filip kont tafu qabel ma sar il-kunjatu tiegħek jew sir tafu għax il-kun. Mela, anka l-Sean konna. Għax minn mellieħa. Ejja, konna nafu. Isu kont għad niżgħir, naħseb l-ewwel darba li mort nirrekordja diska kelli kemm 8 snin, 7 snin, naħseb xi ħaġa. U lil Sean, sir tafu mill-iskola? Naħseb mill-iskola, Sean, primarja konna flimkien. Sean, għandi ritratt tagħkom meta kontu tfal. Ħanurju lek dal-waqt. U warek tiftakarx x'ritrattu, jekk tiftakarx naqra x'kontu qed tagħmlu f'dan ritratt. Ara ġej issa. Żgur niftakru dak. Dak konna l-iskola flimkien primarja l-millieħa. U hemmhekk konna qed nqasmu naħseb xi rigal speċjali għal Mother's Day jew xi ħaġa jekk m'iniex ser żball. Allura ridna nsibu l-mami tagħna insomma Għalhekk wiċċek għaddawn mela x'inhi nexxelek issiba biex tkun tista' tagħtiha rigal. Annabel nista' nikkummenta xi ħaġa fuq il-ħarsa tiegħek. Mill-ewwel dik il-ħarsa tidher li qed tammiraha. Minn dejjem kont għadruni f'qawwi. Jiena li dik ħarsa issab tikber nirrom ġak. Kif tfisser Mela, s-san edek jien ħatikber. Phil, Sean vera li kien kwid żgħir, imma ma tiftakarx xi praspura waħda li kien għamel meta kien tfal. L-iktar waħda li magħrufa li aħna fil-familja tagħna dak darba għandu oħtu iżgħar minnu. U ommu ġenitu jieħu l-oħtu d-dottrina u ma rridx. U ħadd dottrina u għaddew meħdejn gandot kien għadhom kemm għamluh bil-konkrit. U uħtu nizlet ġal-konkrit, brasa bxara b'kollox. Meta suppostet jieħu ħsieba u mbagħad ġaba dar isa ghost mimlija mir-razza sa saqajja konkrit, Alla ġewa qed fil-konkrit. Mela rakkonta ħinna minn naħa tiegħek Sean x'ġara.
Jien peress li oħti kienet iżgħar milli niftakar ġdila ħafna sewwa, ħallejt lila fuq il-bankina. U jien nżil taħt il-bankina għalhekk jien ma spiċċajtx fiha di. Allura li ġara li il-bankina min nista' nifhem kienu għadu kemm għamlu ma kienx hemm da. Bum, nizlaq. Ovvjament kelli ntellaħħa u spiċċat griża minn fuq isfel. Kieku tinkum negattiv kważi tħalli hemm sewwa. Aħna mhux hekk, skont it-tifla mhux hekk. Immisma ġon, meta kontu tfal, min kien l-iktar ta' disċiplina dar? Il-papa jew il-mama? Naħseb il-mami kienet kind of tajja iktar, imma naħseb xin niġu biex nittakiljaw il-problema, naħseb il-problema iktar kien. Meta situazzjoni kienet ta' skalant fil-lek, mbagħad kienu kun hemm l-inkwiet. Speċi xin ħanejt il-papat fisser problema. L-oħrajn fisser ajjat l-għadda tkun orrajt. Imma l-papa iktar inkwiet. Eżatt. Għan, it-tifel kemm għandu żmien illum? 5 snin. 5 snin tom għandu? 5 snin tom. Mistax bin kemm jingwalama Filip. Ħafna, Iva, nannu l-favorit naħseb kważi, jixtrilu ħafna affarijiet, ifizdu, għafxin. Ġveri inti Fil, il-nannu tipiku li Tom jista' jagħmel kollox? Insomma, le. Mhux kollox, le. Iktar il-mara tiegħi dik. Illa jiena ħobbu. Veru, ċedini. Ġifieri jiena jkolli nammetti l-verità, jiena ħobbu u ħossni guilty għax ma nħoss li meta kont iżgħar ma kontx iħobb lit-tifel u lit-tifla daqs kemm inħobb lilu. Però jiena aħoss. Anke l-ħin fidejk huwa ħin differenti llum. Forsi għax il-ħin, ma vera nħobbu ta' barra minn hawn, jiġifieri l-ewwel nettu għandu l-karattru ma tistax ma tħobbux, it-tifel. Però l-fatt li qed inti naħseb huwa veru. Il-ħin aħna nkunu għadna speċi kulħadd xogħol, fimtni, allura il-ħin ma tifel li u tfal tiegħek fi żmien li suppost liktar li tkun magħhom, sfortunatament il-ħajja ma tħallikx naħseb li tkun. Annabel Tom, kif jidherek il-mużika jħobba? Jħobb jisma' ħafna l-mużika, ifhem trabba ovvjament fil-mużika, ġifieri dan anke kien wara nannu jinsir fl-studio. Kullum kien kitarri, drums, jisma' d-dar li jenna li nkantu għaddejja, xonu kol għaddej bil-mużika. U ħajtallem x-istrument jew? X'taħseb nannu? X'taħseb nan? Le, jiena ġeltom. Ma qed jistennew li għala 6 snin sa biex jibda. U x'taħseb li jibda Fil? Le, jiena li kien għalija pjani jew gitarra. Ma ġifieri Ħseb pereżempju. ġifieri għal xi kitarra li ħaddih inti minn tiegħek jew Jiena le? wettu li jekk li jiena għax kien immut il-kitarri kollha li għandi għalih. U dejjem jgħid apparti kienet diskursata naqra stramba xi ħasra kien għadu żgħiru jiena u l-mara għatlu meta mmut il-kitarri kollha għalik minn għalija xi ħaġa tajba, imma mbagħad bida jsaqsini xi ġifieri tmut. Allura ma tantx kienet diskursata sabiħa dik, allura kellna banar malajr inbidlu għax hu sensittiv, tifhem? Flexis Fortify fih doza qawwija ta' collagen li jistimula r-reġenerazzjoni tal-qarqluċċa fil-ġogi biex inkun nista' niċċaqla aktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, għand l-ispiżjaristi prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Xon, inti u l-papa taħdmu mill-viċin, taħtaw ħafna ħin l-studio, ek kif tirrakkonta l-atmosfera meta tkunu qegħdin taħdmu hekk b'mod intensiv fl-studio? Overall hija tajba, ovvjament da kulħadd għandu l-approach tiegħu u taste tiegħu. Għandna bellet titħaq hemm wara. Sakemm naslu għal proġett finali, ovvjament jaf ikun hemm xi ftit trikki-trakki li ġili ma llum ma tantx tu ver. U min itella l-iktar trikki-trakki? Le fimni, ju nifmu kollu idea per eżempju, diski per eżempju, nkot naħdu diska jektiba u, allura diska tiegħu fil-verità. Imma ovvjament jekk ikollu viżjoni u dik il-viżjoni bdera li mhix ġejja kif xtaqgħu, ovvjament ma teħx tort u taqbiżlek filek. Jien ħataqbiżli mill-aspett li ħarx inkun qed naħdem fuq xi ħaġa li f'moħħi tagħmel sens. Ewwel ovvjament ħadd ma jieħu pjaċir iċedi xi ħaġa li f'moħħu hija tajba. Sakemm sibna l-bilanċ kien mument diffiċli. Sakemm sibna bilanċ kien għadu iżgħar. Illum nafdaħ bajnija magħluqa, imma sakemm sibna bilanċ. Għax ovvjament hu kien żgħir u ovvjament bħal kull tifel ieħor ikun qed ifittex id-dinja tiegħu u l-prinċipji tiegħu u jitlaq minn mhux bil-forsi jgħod xi jgħidlu missier biex hekk nista' nifhem jien għax ma missieri jekk kont, imma mbagħad jien kelli b'ċerta prinċipji li tkun ġibhom dawn bl-esperjenza li jkunu sakrosanti, ma tantx tista' tikserhom wisq. U x'jekk jipprova jekserhom dok, kien ikollna xi ngħidu bi kbir. U ġieli qabżitlek bil-kbir hekk?
L-ġiri għabżitni bil-bir. L-ar wahdek l-imkienet ċamilt. Fajtlu karkura darba. Ma kien Għattu jew le? Zbrisċa. Mandux mira tajba, Imnalla, mandux mira tajba. Ġalni dispjaċini kien, għax per esempio jinħana jgħamil xjumej maħduq ta' skemna, ġiri ġraw daw. Ma l-lum le ta' Nar il-ħat, fejħat qattaw il-miliet. Nar il-ħat tant il-mami, tijaj maħuti u man nepotijiet, nintaqaw kollant il-mama. Xon ikun hands-on nar il-ħat jew jħodha relax? Hands-on relax. Mistednin hija, mistednin. Imma Għax tkun jinn mistieden. xorta nkun naqa hands-on, imma xon ikunu. Tiġibuni nider izni, jek kun hemm bżonn nejn u ftit ukoll. Ma jek ma jitolbux, musa toqgħod tiddefes Le, miskin ma tarat le, jgħod bil-qeda relax, jaħdem nħarru relax. Fil, xogħol inti nar il-ħat? Xogħol? U tgawdu l-miliet un ġurnata toħra x'tagħmlu torganizzaw ġurnata oħra? Ta' awlada mbagħad, hija miftemin lada mbagħad. Ftemin lada. Boxing Day ġveri jum l-istrina fidejkom. Li kad tkun ma' familja ta' tagħha, mbagħad il-boxing day nkunu familja tiegħi. U b'mod il-ċelebrazzjoni tiġġebduhom naqrik. Ejja. Aħna somma ma tantx għandna problema, aħna nivvintaw iċ-ċelebrazzjonijiet. Il-ħin kollu. Ekk għandu jkun, imma le. Vera, lex, nintaqaw spiss. U nidru koll. Ħammarru għal-waqfa zejra ta' reklami, kif niġu lura rrid nisma' ara rakkonti ta' Filip ta' tfulija tiegħu. Ħalli jaqbad nara hekk nostalġija le tal-miliet tal-passat, pommek. Kreati b'mod speċjali għal ġisem femminili u komdi sabiex jintużaw kuljum. Il-Molicare Premium Lady Pants mamulin biex ma jinħassux u ma jatux fil-għajn, b'saf ta' aloe vera u bil-lasktu sabiex jalqu mal-kuxtejn. Issibuhom ukoll fil-forma ta' pads. Il-Molicare Premium Lady Pants u pads jinxtraw biss minant l-ispiżjar. Itlob kampjun b'xejn mill-ispiżerija biex tipprovhom. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. There's more to love at Matalan. Għal-kem nejx ħajja maġda qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopa pommima ideali, mamulin f'Malta minn ingredienti friski, bla preservanti. Għanti supermarket u ħwienet ewlenin, issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopa pommima, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata, grazzi għas sopa friski pommima. Soup so good, everybody wants some. Total Tools. Super on quality, super on price. Cordless impact wrench, 20 volts lithium-ion battery, complete basket, żewġ batteries u charger. Għal prezz ta' €246. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Entries for the 4th edition of the Malta Architecture and Spatial Planning Awards are now open. Over the past 3 years, we received over 200 submission projects and awarded over 30 architectural and interior design firms. What can you expect this year? There are 12 award categories, including 2 new ones. Have you got what it takes? Submit your projects and benefit from our early bird entry fees. Visit our website for more details. The perfect gift this Christmas. Hansa. Shop in store or online at hansa.com.mt.
Jennifer DeMac Beauty Salon huwa post fejn nofru aktar minn servizz wieħed li huwa relatat mal-beauty treatment, kemm facials, cool peels, ukoll nagħmlu eyebrows, lashes, laser hair removal u anke tattoo removal. Hawnhekk l-isbaħ ħaġa naraw in-nies kuntenti, kemm jekk tejbu l-ġilda tagħhom bit-trattamenti tagħna kif ukoll jekk saru kapaċi iżjed jagħmlu l-makeup bil-makeup courses li nagħmlu apparti minn hekk għal meta jiġu hawnhekk biex nieħdu ħsiebhom għal dik l-okkażjoni speċjali. Senta, dan il-miliet nixtieqek iġġib li xi ħaġa speċjali ħafna. Nixtieq xi ħaġa Maltija, briħat fuq. Insomma, nixtieq xema nemnem għax tibqa' tintuża u għalhekk ser tibqa' tnemnem fil-familja tagħna. Nemnem xema artiġjanali magħmula b'imħabba. Prime Time, jawguralkom il-festi tajba. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal Prime Time din il-ġimgħa ġimgħa speċjali ħafna x'kuljum qiegħed nistieden familji differenti. Lejla għandi miegħi lill-familja Vella. Għandna lill-kunjatu Filip, għandna l-Annabel, kif ukoll ir-raġel ta' Annabel, lil Sean. Ħankomplu nitkellmu minn hawn ftit ieħor, ħanfakkar malajr lit-telespettaturi li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Soap Frisky u Mima biex tipparteċipaw faċli ħafna. Kull ma tridu tagħmlu huwa tibgħatu ritratt tal-iskrin tagħkom f'dan il-mument. Ġifieri jaqbad il-mobile issa hu ritratt u bagħtunna permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u mbonnici.tv u dak ir-ritratt li tibatu, grazzi għas Soap Frisky u Mima jista' joħroġkom rebbieħa nistennew ir-ritratti tagħkom. Annabel, kurzita. Allura Filip, kif inhu bħala kunjatu? Tal-ġen, vera, mhux għax qiegħataw. Ħafna vera. Imma naħseb il-fatt li konna fuq qabel għenet tgħin ukoll. Għenet ħafna għax eżempju u jaqbad ħafna miegħi, fimt? U għal-bintu kont niddeja, imissa ma niddejaqx naqbad miegħu lura. Ġifieri hu dejjem bil-botta lesta. Min Filip, u żgur lesta ħeħew, imissa jiena qed jallimni. Dek kont se nsaqsik fil. Imma allura Annabel ma jkollix ir-risposta lesta l-botta. Jkolli issa jkolli. Tkun xarp, imma isma' jiena nifhem kif jgħidu the best form of defense is attack. Allura nattakka l-ewwel biex imbagħad jekk tħalli f'idejha. Fil, ħunna allura fi żmien, il-miliet ta' tfulitek hekk, kif tirrakkuntax kontu tagħmlu? Il-miliet ta' tfulija kien xi ħaġa vera speċjali għalija f'dak iż-żmien mhux bħallum. L-unika presence li kont naqla jien kien fil-miliet. Ġifieri mant missieri, mant it-sejjiet. Allura, per eżempju, għadni niftakar sal-lum kważi kull rigal li kont nara, x'kienu jkunu rigali. U x'kienu jkunu? Per eżempju, niftakar l-ewwel darba light missieri xtrali skal-electric, dik tal-karozzi. Tal-karozzi. Ġifieri dak iż-żmien jiena niftakar għamilt u kien qal li se jixtrieli, kien għadhom kemm ħarġu u għamilt xi 3 ijiem qas norqod jien. Bl-eċitament. Nistenna l-mument li joħodni l-belt biex jixtrieli din u kelli t-sejjiet jixtru li karozzi, ma dawk żmien li kont naqla presents kien fil-miliet. Fil-miliet. Allura għalija baqa' dak il-xi ħaġa speċjali. Ġifieri naħseb illum tifni għadi, għax tant nixtrulhom kollu xejn kollu. Ċelebrazzjonijiet kontinwi. Jiġifieri. Sean, meta kont tfal, x'kienu jkunu r-rigali tiegħek? Per esempio, microphone, bil-speakers, kienu kolli u koll, ovvijament, ġili lajċi steering, għax direttant. Imma għallu li Sean dejjem kien iżarma, dejjem kien hopp iżarma. Daka, meta kont bdejt nikberna oħra mbagħad daw il-microphones u speakers kollha li kelli eventually spiċċaw kollha ma jaħdmux. Għaliex kont iżarma u ma tarmax? Ovvijament kont iżarma tkunx taf talma. Biex iżarma u taqla. Minnaw jirna xielek, imma mbagħad biex terġa' taqqad kollox. Mbagħad il-problemi ġraw li flok li bdejt tara l-speakers
ta' toys ġili bdejt iddurlu għall-speakers tiegħu. U hemmhekk kien jibda l-inkwiet ta' veru. Tifel ħaqlek mela, Minn żgħar diġà kien akkanita, ġifieri. Tom hekk ukoll ħobb iżarma. Tom fissat ħafna fuq il-lego jħobb iżarma u jarma, u mbagħad ikonna naqra disgwit id-dar, għax xogħol ikun irid li l-affarijiet li narmaw, ovvjament ikun jiswew il-flus. Ma jkunx irid li jżarmhom, imma dat tifel li l-għallena tiegħu li jekk jarma xi ħaġa ħajżarma u jaqqadha ma' xi ħaġa oħra. Bl-Ingliż jgħidu history repeating itself. Ekku, u hekk jieħu pjaċir it-tifel ħafna. Grazzi ħafna tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi l-lejla, nawguralkom il-festi tajba, ovvjament ċelebrazzjonijiet mill-isbaħ. Is-sena 2023 jallattikom ħafna iktar milli tatkom is-sena 2022. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi l-lejla. Fil-fatt ħanbatukom minn hawnhekk b'ħafna tom it-tajbin. Grazzi għal Fjord de Vita għalikom għandna selezzjoni sabiħa ta' ġobhom Fjord de Vita biex tikkrejaw cheese platter perfett kif ukoll wara hawnhekk mistednin tal-Bot & Bons, Sky Parks Business Center biex tmorru hemmhekk tkomplu tirrakkontaw iktar memorji u aktar rakkonti nostalġiċi, però fuq kollox tqattaw iktar ħin sabiħ flimkien ovvjament għand tal-Bot & Bons Sky Parks Business Center. Grazzi għal Yogiti, ħanbatukom minn hawnhekk b'selezzjoni sabiħa differenti ta' te naturali, m'hemm xejn nisbaħ f'dan iż-żmien tas-sena milli tagħlaq il-ġurnata b'naqra te tajba. Grazzi għal Yogiti. Kif ukoll l-aħħar iżda mhux l-inqas rigal huwa għal Tom. Għal Tom grazzi għal Matalan għandna stocking filler, ġifieri pratikament ir-rigal ta' Tom araw naqra minn minnkom ħajtiwlu għejdulu li minn għandna ta' Prime tajjeb. Grazzi ħafna u s-sera ta' tajba. Grazzi. Lilkom telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi nagħmel l-appuntament tiegħi magħkom għal għada ħansemmalkom kanzunetta li meta tismaħħa hija kanzunetta tal-Milid bil-Malti li miżgur tqabbadkom nostalġija ta' tfulija tagħkom u ddaħħalkom fil-burdata tal-Milid. Illej għada ħajkolli bil-qiegħda hawnhekk. Il-laħna li nisimaw f'din il-kanzunetta. Niltaqgħu għada, ngħid grazzi lil Zara tal-laħdu ħsib jipprovdu l-ħwejjeġ. Saħħa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Solpadeine soluble. We are Cosmopolitan Developments. Ommima, nutrienti u konvenienti.